Ir-restawr tal-vara ta' San Giuseppe Ħaddiem ta' Birkirkara mid-ditta Prevarti jinsab fi stadju avvanzat sabiex titlesta fil-ħin għal festa titolari ta' din il-parroċċa Karkariża fl-ewwel ta' Mejju li ġej. Il-vara nħadmet fl-1972 fl-Injam fuq diżinn tal-pittur Emvin Cremona biex ifakru l-10 snin mit-twaqqif tal-parroċċa fl-1983 kienu saru 4 anġli b'simboli brabta mal-qaddis ġewwa Bolzano stess mid-ditta Raimondo Santifaller biex jikkumplimentaw il-pedestal tal-istess vara. Din il-vara li magħmula b'teknika differenti minn tas-soltu offrit sfida ġdida lir-restawraturi hekk kif ma nstabx studju xjentifiku fuq vara simili tagħha, kif spjega aħjar ir-restawratur Pier Buġejja. Bħala finish ta' verniċ, l-ewwel it-tip ta' verniċ li rrid jintuża apparti li rrid ikun reversibbli dejjem, irid jirrispetta wkoll anke x-xogħol artistiku tal-istatwa qed nitkellmu fil-każ ta' din l-istatwa kif tara l-kuluri huma anke intenzjonati mill-artist huma velaturi huma dawk isek għandek kulur ma fl-istess ħin tista' tara wkoll kważi linjam, ġifieri trasparenti bħal ma watercolor, ġifieri ma jixraqx li jkollok verniċi li f'dak is-sens tkun qed tirrovina. Dan it-tip ta' xogħol jixraqla dan it-tip ta' verniċ. Huwa partikolari, ġifieri il-verniċ ta' barra jkollu anke protezzjoni, ftit iktar xema fil-każ fuq linjam mill-reżena. Ġifieri anke jekk titfa' qatra fuqu, ġifieri dan ħadd iżloq letteralment, m'għandux ċans jippenetra ġol port tal-injam. Peress li dan huwa l-ewwel intervent fuq din il-vara nstab illi ma natax protezzjoni fuq l-anġli tal-pedestal mill-fabbrika stess u għalhekk il-ħmieġ li kien hemm fuqhom sar parti miż-żeba'. Kawżat hekk kien hemm dbajja tal-moffa fuq il-paneġġi, iż-żeba' tal-ġwienaħ fost l-oħrajn bdiet titfarfar u bit-trattament li ngħata nħareġ il-kulur illi kważi kien intilef bil-ħmieġ u ngħatatilhom protezzjoni organika. Il-moffa kienet evidenti wkoll fil-figura ta' San Giuseppe Ħaddiem. Daw it-tebat illi fejn nistgħu ngħidu hekk l-ilma meta jiddepożit anke permezz ta' condensation meta taqa' dik in-nida, hemmhekk jibqa' l-ilma u hemmhekk ifforma dawn il-moffa li ġew trattati dik għandek teknika speċjali biex inti titritjhom. Problemi oħra kien hemm dawk il-partijiet fejn kien hemm loqiedi fl-injam, da biż-żmien joħroġ dak l-għaxtu tar-reżena tagħhom li tidher isek dawk id-dbajja kannella li ħarġu biż-żmien. Ġiet ittrattata l-ventilazzjoni u l-umdità fin-niċċa billi jitneħħew il-portieri u ġie applikat materjal mal-ħajt li joffri insulazzjoni fin-niċċa. Il-vara titolari se tinġib lura mir-restawr nhar il-Ħadd 21 ta' April filgħodu f'purċissjoni speċjali mis-Santwarju ta' Santa Teresa sal-Knisja Parrokjali ta' San Giuseppe Ħaddiem ta' Birkirkara, akkumpanjat mill-Banda San Giuseppe tal-Ħamrun.